intom illum edin għaw għax Alla emmen fikom li tkunu għaw. U din hija ħaġa li l-qalb tagħkom għandha biex timtela bil-ferħ. Fit-triq li intom għażiltu lejn xurxin, Alla emmen fija li hi possibbli qabel ma intom emmintu fija. U allura din żommuha f'moħħkom intom illum m'intomx għaw biżball, imma intom għaw għax Alla emmen fikom li tkunu fl-imkien. L-isbaħ rigali tistgħu tagħtu lill-xulxin illum hija l-kelma ta' fedeltà li se jrin tagħtu. Jiena nieħulilek bħala martek u li inti ħa tgħidlu jiena nieħulilek bħala żewġek. Iż-żwieġ tagħkom mingħajr din il-kelma huwa ċelebrazzjoni superfiċjali. Imma b'din il-kelma din iċ-ċelebrazzjoni qed intolluha fil-ħsieb u fid-dinjità. U allura aħna nawguralkom li din il-kelma, din il-weda, dan l-impenn ta' ħajja li jintom se twedu tassew tgħixuh ħajjitkom kollha. Marianne, u dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lejk fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Rej, u dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lejk fl-isem tal-Missier, tal-Iben, Spiritu Santu. Amen.